It-turizmu fawdex fi żmien il-festi kien wieħed tajjeb l-indikazzjonijiet qed juru li kien hemm żieda meta kkumparat mas-sena ta' qabel, iżda jeħtieġ li jkun hawn pjan ulterjuri effettiv li jindirizza żieda tad-domanda għal konnettività aħjar. Sostna Damanet News il-kap eżekuttiv tal-Gozo Tourism Association Joe Muscat dan hekk kif fl-aħħar jiem eluf ta' Maltin kif ukoll turisti marru sal-gżira Awċija f'dawn iż-żmien tal-festi. Joe Muscat spjega li l-ewwel indikazzjonijiet li għandha din l-assoċjazzjoni juru li fil-perjodu tal-festi l-andament turistiku fawdex kien wieħed tajjeb bl-istabbilimenti tal-akkomodazzjoni jgħidu li t-turisti domestiċi u t-turisti minn pajjiżi oħra kien prattikament nofs bin nofs. L-istabbilimenti turistiċi qegħdin jgħidu illi il-turisti li kellhom kienu maqsumin kważi minn nofs 50% kienu barranin fil-waqt li 50% kien turizmu lokal. Ovvjament, il-perjodu ta' xitwa huwa wieħed fil-Gżira Awċija dejjem huwa diffiċli, però qegħdin nantiċipaw illi anke t-turist barrani kien iktar milli kellna s-sena l-oħra. Min-naħa l-oħra, 60% tal-istabbilimenti tal-catering qalu li raw żieda fid-domanda meta kkumparat mas-sena ta' qabel u mbagħad 15% qalu li raw nuqqas. Fis-sħarriġ li għamilna jidher li l-fuq minn 60% tal-istabbilimenti turistiċi Awċin, mod speċjali dawk li ġejjin mill-akkomodazzjoni u anke tal-catering bħal huma restaurants qalu illi kellhom business aħjar minn tas-sena l-oħra. Fil-waqt illi kien hemm persentaġġ ieħor illi qalilna li kien fuq l-istess livell tas-sena l-oħra, kien ukoll kien hemm persentaġġ ta' xi 15% li qalulna li kien inqas mis-sena ta' qabel. Għaldaqstant brabta mad-dewmien li bosta nies esperjenzaw biex jivvjaġġaw bejn iż-żewġ gżejjer, Joe Muscat qal li hemm bżonn ta' pjan ulterjuri effettiv li jindirizza żieda fid-domanda. Iżda min-naħa l-oħra spjega wkoll li l-maltemp kompla jżid fid-dewmien dan għaliex il-vapuri kienu qed jgħaddu minn wara kemuna u għalhekk kull vjaġġ kienet idum kwarta aktar. Iva, il-fatt li l-konnettività għaliex ikun hemm domanda qawwija ma tkunx daqshekk frekwenti u allura qed ikollok jinġemmu il-kjus u qed ikollok ħafna stennija, jista' jkun li dak li jkun li jaqta' qalbu li jaqsam u eventwalment jista' jkun li jikkanċella is-servizz li kien ibbukja naħa tgħawdex, sija jekk kien huwa restaurant, sija jekk kien huwa akkomodazzjoni. Tajjeb illi hawnhekk wieħed isemmi li ovvjament nixtiequ naraw li jkun hemm iktar management aħjar, b'mod speċjali meta nkunu nafu illi ser ikollna influss ta' turizmu lejn għawdex mod speċjali dak domestiku. Intant Net News jinsab informat li matul il-jum tal-ġimgħa dawk li vjaġġaw bejn iż-żewġ gżejjer damu jistennew il-fuq minn satej biex jitilgħu fuq il-vapur kemm miċ-Ċirkewwa kif ukoll mill-Port tal-Imġarr.